Il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u sħabu huma frustrati għax iż-żjara tal-Pana Committee ma marritx kif xtaqu huma minkejja l-isforzi kollha tagħhom. L-unika persuna li ser jispiċċa suġġett ta' investigazzjoni tal-Europol huwa Beppe Fenekadami, fakkar il-Partit Laburista brabta mal-każ Capital One. Minflok jerfa' r-responsabilità tiegħu Simon Busuttil qiegħed jinfex f'batti bekki pwerili dwar dati li ma jbidlu xejn mill-eżitu tal-istorja, qal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista żied li din hija tattika ta' Simon Busuttil li jissadrajna li jikdeb kemm jiflaħ biex jipproteġi lin-nies tal-qalba bħal Jason Azzopardi, Tony Bezzina u Beppe Fenekadami. Simon Busuttil reġa' tenna l-Partit Laburista li huwa l-aktar politiku giddib fl-istorja ta' pajjiżna qiegħed jerġa' jikdeb. Fil-fatt Busuttil akkuża lill-Prim Ministru li meta f'Settembru qal li l-audits dwar il-kontijiet fil-Panama ma kinux lesti kien qed iqarraq. Iżda il-Partit Laburista innota li dawn ma kinux kollha lesti u li kienu ser ikunu pubblikati fil-ħin propizju. Fis-7 ta' Ottubru l-audit ta' Keith Schembri ma kienx għadu lest. L-audits indipendenti li kienu mħallsin mill-Ministru Mizzi u Keith Schembri personalment fil-fatt ingħataw lill-Pana Committee u għaldaqstant ġew ippubblikati.